Raġel li l-identità tiegħu għadha mhix magħrufa nstab mejjed b'karozza fi triq il-kbira ħas-Sajjied f'Birkirkara bis-Swiet il-Għażin tal-Banda Santa Elena. Jidher li r-raġel miet mewta naturali. Nies minn Birkirkara li tkellmu ma' Net News qalulna li r-raġel ma kellux saqaf fuq rasu u kien jorqod fejn isib. Il-vettura jidher li hi proprjetà ta' ħabib tal-vittma li kien wieħed minn dawk li dejjem għenu lir-raġel bil-mod kif setgħu. Fuq il-post waslu l-Pulizija mis-sezzjoni tar-reati maġġuri li għaddejjin b'ħidma konġunta mal-Pulizija tad-Distret. Dan il-każ li fuq infetħet inkjesta mill-Maġistrat tal-Għassa Estrid Mejgrima jkompli jixħed dawl fuq is-sitwazzjoni ta' persuni li m'għandhomx saqaf fuq rashom. Skont ċifri maħruġa f'Ottubru li għadda mill-Eurostat f'pajjiżna hawn madwar 90,000 persuna li jinsabu f'riskju ta' faqar. Dan ifisser li sfortunatament kawża tal-kriżi pandemika li ninsabu fiha preżentament din ir-rata jaf tiżdied minħabba n-numru ta' persuni li qed jitilfu jew qegħdin f'riskju li jitilfu xogħolhom.